Il-gżira ta' tliet għoljiet qed teqpa' tattira iktar nies leha konsegwenza diretta ta' żidiet fit-turisti li jżuru pajjiżna u iktar Maltin li qed jażlu li jgħaddu ftit tal-jiem Għawdex. Dan huwa rifless min-numru ta' vjaġġi li għamlet il-GoGo Channel u n-numru ta' persuni li telgħu fuqhom. Total ta' kważi 1,320,000 passiġġier qasmu bejn Malta u Għawdex bejn April u Ġunju ta' din is-sena. Żieda ta' 4% meta mqabbel mal-istess perjodu s-sena li għaddiet. F'dan il-perjodu l-iktar li kien biżel kien Ġunju b'464,638 passiġġier, in-numru ta' vjaġġi tela l-5,426, żieda ta' 5.6% fuq l-istess perjodu fl-2015. Jekk wieħed iħares lejn l-ewwel 6 xhur tas-sena traffiku miċ-ċirkewwa kien l-iktar biżel is-sibtijiet u nhar ta' ġimgħa, l-ikbar numru ta' vjaġġi mill-imġar saru l-ħdud u s-sibtijiet. Din l-istatistika tfisser ukoll li fl-ewwel 6 xhur tas-sena il-passiġġieri lejn Għawdex żdiedu b'219,000.